Merħba ħbieb għal 15 il-programm flat tal-Omer għad ta' 49 ġurnata li twassalna għal-festa ta' Pentekoste. Jekk wasalna f'jum 15, allura jfisser li għaddew ġimagħtejn minn seba' u llum bdejna l-ewwel ġurnata tat-tielet ġimgħa. Bħallejjem ħarresqu skrittura ħanitkellem fuq skrittura niftħu fuqha bħala ħsieb tal-ġurnata, ma ninsawx li l-ħsieb wara dawn l-iskritturi wara dan il-ħsieb wara dan il-ħsieb huwa li nikbru u nimmaturaw fil-kelma t'Alla. Huwa importanti ħbib tiegħi li nimmaturaw u nikbru fil-kelma t'Alla. Li nistudjaw il-kelma t'Alla huwa kmandament. U meta tħalli l-Alla jmexxik, il-kelma t'Alla hija ħafna differenti minn dak li ħafna jgħallmu fil-knejjes moderni llum. Każ partikolari huwa l-iskrittura li ħanitkellmu fuqha llum. Il-frus li ħanitkellmu fuqhom illum. Illum ma sirt nitkellem fuq Salm 119, Salm 119 illi Alla nebbaħ il-bniedem illi dana is-Salm ikun fin-nofs tal-Bibja, jekk inti tiftaħ il-Bibja ċ-ċentru tagħha huwa Salm 119. U nemmen illa li xalla ma jagħmel xejn għal xejn nemmen li Alla kellu skop meta l-bniedem fl-erf kbir tiegħu permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħu Alla oġbu jgħid lill-bniedem biex ipoġġih dan is-salm f'nofs il-Bibja kollha. Ser nitkellmu fuq l-ewwel tmien tifrus ta' dan is-salm. Salm li disgrazzjatament ma tantx tisma' min jitkellem fuq u anzi jiena niftakar raj spiritwali ta' knisja partikolari jgħid li dan is-salm issa li trid tagħmel huwa tneħħi l-kelma li jiġi tneħħi l-kelma tara u minflok tpoġġi l-kelma Ġesu. Ma tagħmel sens għas-sempli raġuni li Alla qalilna la żidu laqqas naqsu mill-kelma tiegħi. U għaldaqstant inti m'għandek l-ebda awtorità tneħħi l-kelma li jiġi jew il-kelma tora mill-frus fejn insibuha u m'għandek l-ebda awtorità tpoġġi minflokha l-kelma Ġesu. Illa għaliex tkun qed tiġi kontra dak li Alla stess qalilna biex ma nagħmlux tkun qed tnaqqas kelma u tkun qed iżżid oħra. Ejja ħalli nitkellmu fuq dawn it-tmien tifrus ħalli waslu il-messaġġ ta' kemm huwa importanti li nikbru u nimmaturaw. Imma fiex irridu nikbru u nimmaturaw? Fil-kelma t'Alla. Il-kelma t'Alla x'inhi? It-Torah, il-liġi tiegħu. Ejja ħanaraw xejdilna s-salmista kontrarju għal dak li ħafna jgħallmu minn fuq il-pulpti. Ħenjin dawk li triqathom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu l-proċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Huma ma jagħmlux ħażen imma jimxu fit-triqat tal-mulej. Int tajt il-proċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Imbagħad ma jkollix għax nistħi la naħseb fuq il-kmandamenti tiegħek kollha. Imbagħad infaħreb qalbi safja meta nitgħallem id-digriti ġusti tiegħek. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek, la tħallinix għal kollox. Ejja ħanagħmlu dak li huwa reverse psychology u ħanibda minn vers 8. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek, la tħallinix għal kollox. Għalli biex qed jgħidek is-salmista, illa għaliex kif jgħidilna l-Apostlu Pawlu aħna kollha quddiem Alla inqasna. Kollha. Ma jfissirx li għax nonqsu il-liġi ma tixtaq. Ma jfissirx li ma tistax timxi mal-liġi meta ngħid il-liġi il-kelma t'Alla biex ma jkunx min jiġi issa jgħidli x'kienu jgħidu l-Fariżej u trid timxi ma dak li jgħidu l-Fariżej ta'. Ejja, meta nitkellmu fuq il-kelma t'Alla ma naqgħux fir-redikolu. Il-kelma t'Alla, it-Tora, il-liġi tiegħu. U s-salmista qed jgħidlu jiena rrid Alla volja ġieli naqa' imma x-xewqa tiegħi hija li nimxi mal-kmandamenti tiegħek. Għaldaqstant la tħallinix għal kollox, illa rix għax il-moment li inti tibda tikser il-liġi, speċjalment meta taf li l-liġi qed tikserha, Alla jgħidilek ma jistax jaqba' jimxi miegħek għax Alla ma jistax ikun fejn qiegħed idnub. Għalkemm Alla huwa ħanin biżżejjed u twajjeb biżżejjed illi meta inti tindem u tieqaf tagħmel idnub jerġa' jaċċettak lura fil-familja tiegħu. U għalhekk is-salmista qed jgħidlu li tinħares il-kmandamenti tiegħek u hawnhekk fejn għandna bżonn il-Jexuwa bħala s-Sid u s-Salvatur tagħna, illa li aħna
nafu nkunu qed niksru it-tora, nafu nkunu qed niksru l-liġi mingħajr ma nafu. U hawnhekk fejn jidħol Jexua bħala dak l-avukat li jaqbes għalina meta l-għadu tagħna ikun qed jakkużana quddiem Alla l-Missier. Ejja ħanaraw x'jgħid Dawt minn Tivrus. Ħenjin dawk li triqathom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tal-Mulej. Nerġa' ngħid l-Salmista qed jgħid jekk la Alla nebħu biex jgħidlek ifisser li nistgħu nimxu fil-liġi tiegħu. Anki Jexua jgħidilna elfaw il-madmat tiegħi il-madmat tiegħi huwa ħafif, ma jfissirx li ma tistax timxi fil-kelma tal-Alla. Ħajjin dawk li jħarsu l-praċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Qed jerġa' jirrepeti hawnhekk qed jerġa' din hija sistema ta' kif jiktbu fil-proża, fil-poeżija, anke fi stil ludi. Fl-istil ludi jirrepetu dak li qed jgħidu ma b'mod differenti. Mela qed jgħidilna ħejjin dawk li triqathom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tal-Mulej. Vers qed jgħid l-istess ħaġa imma b'mod differenti. Ħejjin dawk li jħarsu l-praċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Mela qed jgħidilna kemm importanti li bniedem jgħix ħini, bniedem ikun imbierek, bniedem jgħix ħajja tajba ferħan, ma jkollux problemi bħalma ħafna ikollhom meta jażlu li jimxu l-bogħod minn Alla. Is-Salmista qed jgħidilna ħenjin, imberkin, għandhom il-ferħ qalbhom dawk in-nies li jimxu mal-liġi ta' Alla. Huma vers 3 ma jagħmlux ħażen imma jimxu fit-traqat tal-Mulej. U hawnhekk jaqa' dak kollu li ħafna fil-Knisja Moderna llum jgħidu li ma nistgħux nagħmlu, ma tistax timxi mal-kelma tal-Alla. Kieku ma nistgħux nimxu mal-liġi tal-Alla, kieku ma nistgħux nimxu mat-Tora, kieku Alla ma kienx innerbaħ lis-Salmista biex jikteb dawn il-vrus. Inti tajt il-praċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa, hekk qed jgħid vers 4. Is-Salmista qed jgħid lil Alla, inti tajt il-praċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Il-praċetti pereżempju jinvolvu is-seba' festi tal-Mulej. 7 festi li xbajt insemmihom f'daw il-programmi għaliex għax fl-att tal-Omer ħajwassalna għal festa partikolari li Alla qalilna biex inżommu il-festa ta' Pentekoste, festa li fil-knejjes moderni jgħidu llum m'għandniex għalfejn niċċelebrawha, m'għadniex taħt il-liġi tagħna, u hawnhekk is-Salmista qed jgħid differenti. Inti tajt il-praċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Xi ħaġa oħra huwa pereżempju llum partikolari f'dan il-jum it-2 ta' April għall-poplu tagħna jibda għamar ġdid, ġifieri jibda xahar ġdid. Tinsewx li aħna meta nżommu l-festi u l-praċetti tagħna ma nimxux mal-kalendarju Gregorjan, dak l-istess kalendarju li kellhom ibidlu xi 10 tiem fih biex jiġi kif suppost. Imma meta nġu biex niċċelebraw il-festi tagħna niċċelebrawhom skont il-kalendarju ta' Alla il-Missier. U illum fil-kalendarju ta' Alla huwa il-bidu tat-tieni xahar, l-ewwel jum tat-tieni xahar. U għaldaqstant aħna ta' Malta Missjanika dan niċċelebrawh billi nagħmlu laqgħa ta' talb infaħru l-Mulej bil-kant u t-talb u għaldaqstant inkunu qegħdin nimxu mal-praċett li Alla stess tagħna. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsin tal-kmandamenti tiegħek. Mhux qed jgħidlu is-Salmista u David mhux qed jgħidlu jew ma nistax nimxi mat-Torra tiegħek ta' xibsa ħafna. Le qed jgħidlu anzi ħanżhom sħiħ. Biex iżżomm sħiħ fil-mixja tiegħek fil-liġi tal-Alla trid li tagħmel dak li Alla qed jgħinek. Imbagħad ma jkollix għax nistħila naħseb fuq il-kmandamenti tiegħek kollha. Jiena nerġa' ngħid jiena ma nistħix ngħid illi iva jiena u dari nażlu li nimxu mal-Mulej għaldaqstant meta jasal is-Sibt noqogħdu attenti li ma nsajrux nippreparaw l-ikel minn ġurnata ta' qabel illa li is-Sibt huwa ħin li aħna nqattaw mal-Mulej u mhux fil-ċina nħabbru rasna x'se nsajru ma nsajrux. Naf li hawn miżmien mustaqbel miegħi li kemm mhix problema tiegħi jiena Alla għala nemmina u nagħmilha. Tajjeb? Imbagħad infaħrek qalb safja meta nitgħallem id-digrita tal-ġusti tiegħek. Id-digriti ġusti tiegħek. Mela importanti li biex infaħru l-Alla b'qalb safja irridu nitgħallmu it-Tora irridu naraw Alla x'qed jgħidilna.
Da bħal ħafna li tarom ikollhom xi toast filgħodu kollu bacon u jitolbu l-Alla jbarikulhom. Insi ħabib mhux se jbarikulek ta' u da mhux jien qed ngħidu. Alla ma jistax ibariklek xi ħaġa laqallek isma' dik mhijiex ikel għalik tikolix. U hawnhekk hija l-maturità, hawnhekk fejn irridu nikbru. Hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti li nagħmlu dak li Alla qiegħed jgħidilna. Dan mhux ma nsibux biss f'Salm 119 imma anke jekk tmorru Salm wieħed l-istess ħaġa qed jgħid is-salmista. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena li ma jaqafx fit-traqat il-ħatjin li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħa. X'inhu ma dawn il-laqat taż-żeblieħa? Il-laqat taż-żeblieħa huma dawk il-laqat fejn jgħidu llum m'għadniex taħt il-liġi tal-Alla. Kif nafuh dan? Għax vers ngħid ta' Salm wieħed ikompli fuq l-ewwel vers u jgħid imma fil-liġi tal-mulej hi l-għaxqa tiegħu. Mela il-laqat taż-żeblieħa, it-traqat tal-ħatjin, il-pariri tal-għażiena huma dawk li ma jimxux mal-liġi tal-mulej. Għalhekk huwa importanti ħbib tiegħi li nikbru fil-kelma. Ejja ħanħallu l-Alla jmexxina. Ejja ħanħallu l-Alla jilluminana, ejja ħanħallu l-Alla jtina r-revelazzjonijiet tal-kelma tiegħu. U mhux noqogħdu bil-qiegħda quddiem ir-raj spiritwali u nagħllu jdejna amen u ħallelujja. Ejja ħalli nagħlqu dana il-programm. Talba qasira bħal dejjem, Missier tagħna, Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers niġu quddiem it-tron tiegħek mulej. U nirringrazzjawk Missier Qaddis tal-elf immens tiegħek li oġbok tagħti lill-bniedem permezz tal-kelma miktuba u permezz tal-rivelazzjonijiet li inti ttina mulej. Missier Qaddis m'hemmx kejl moħra qajl il-kelma tiegħek. M'hemmx posti oħra fejn aħna mmorru mulej għaliex int biss għandek il-kelma tal-ħajja ta' dejjem u l-kelma tal-ħajja ta' dejjem tiegħek hija t-Torah tiegħek mulej. Il-kelma ħajja tiegħek huwa Jaxua, Jaxua huwa t-Torah. Jaxua mulej ibnek il-Qaddis li ġi biex jgħidilna kif għandna nimxu il-liġi tiegħek, kif għandna nwettqu t-Torah tiegħek missier. U għalhekk it-talba tiegħi mulej li inti tenna sabiex nimxu fit-traqatek, għenna nqumu meta naqgħu Missier Qaddis. Aħfrilna meta naqgħu meta niġu quddiemek u nagħmlu dak li huwa ħażin f'għajnejk mulej. Iva kontra s-sema nkunu qed nagħmlu ħażin, kontrik nkunu qed niġu mulej. Imment li qalbek tajba u qalbek ġusta mulej inti li inti tant twajjeb lest li taħfrilna kull meta aħna naqgħu. Inti lest li terġa' tqajjimna u tmexxina fit-triq tiegħek missier. U ta' dan irringrazzjawk mulej nbilku l-ismek nollu u nfaħruh il-fuq l-isem Qaddis tiegħek missier. Mulej fisem ibnek Jaxua il-Messija, is-Situ s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-paċi u r-re tar-rejiet irresqulek din it-talba quddiem it-tron tiegħek. Għall-glorja tiegħek amen. Sakemm nerġa' narakom fil-programm ta' għada ħbib tiegħi nsellmilkom fisem sħabi ta' Malta Messjanika nidilkom il-paċi Shalom.